Mark kapitlu 13 rajnih il-ġimgħa l-oħra ħnerġgħu naqraw illum, però din id-darba ħanikkonċentraw fuq it-tieni parti tad-diskors fejn Ġesu jitkellem dwar it-tieni miġja tiegħu. U ħireġ mit-tempju, wieħed mid-dixxipli tiegħu qallu għallib ara x'ġebel kbir u x'bini kbir hawn. U Ġesu wieġeb u qallu, tara inta l-bini kbir, ma titħallix ġebla fuq oħra li ma tinħaġġ. U qiegħed fuq l-għolja taż-żebbuġ faċċata tat-tempju Pietru Ġakbu Ġwanni u Indri staqsew bejnu u bejnhom. Għajdilna meta jiġru dawn il-ħwejjeġ. U x'inhu s-sinjal meta dawn il-ħwejjeġ kollha iseħħu? Weġibhom Ġesu u beda jgħid. Araw illi ħadd ma jqarraq bikom. Għax ħafna jiġu f'ismi jgħidu jienu u jqarqu b'ħafna. U meta tisemgħu bi gwerer u jgħidu ta' gwerer, la titħawdux, għaliex jeħtieġ li ħwejjeġ bħal dawn jiġru, iżda tmiem ikun għadu ma wasalx. Għax ġens iqum kontra ġens u saltna kontra saltna, u jkun hemm teżżiż tal-art f'ħafna nħawi, u jkun hemm ġuħ u tixwix. Dawn il-ħwejjeġ huma il-bidu tal-weġġat. Imma ħarsu liħkom infuskom, għax jagħtukom f'idejn il-kunsilli u tissawtu fis-sinagogi u tinġibu quddiem il-ħakkiema u slata minħabba fija b'xhieda għalihom. U l-Evanġelju għandu l-ewwel jixxandar lill-ġnus kollha. Iżda meta jaħdukom u jagħtukom f'idejhom, la toqgħodux taħsbu minn qabel sejrin tajdu u lanqas titħasbu minn qabel, iżda tkellmu dak kollu li jingħatalkom f'dak il-waqt. Għax ma tkunux intom li titkellmu iżda l-Ispiritu Santu. Issa il-ħu jagħti lil-ħu għall-mewt u l-missier lill-ibnu u l-uliet iqumu kontra l-ġenituri tagħhom u jġibuhom li jieħdu l-mewt. U tkunu mibgħudin mill-bnedmin kollha minħabba ismi. Iżda min iżomm sħiħ sal-aħħar dan ikun salvat. Iżda meta taraw l-għajb tal-ħerba li fuqha tkellem il-profeta Danjel, qiegħed fejn m'għandux joqgħod ħajifhem min jaqra, imbagħad dawk li jkunu fil-ludija ħajjaħarbu fuq il-muntanji. U min ikun fuq il-bejt ħalli ma jinżilx u lanqas jidħol ġewwa biex jieħu xi ħaġa mid-dar. U min ikun fl-għalqa ħalli ma jmurx biex jieħu l-biesu. Iżda hija ħasra għal ħbiela u għal dawk li jreddew f'dawk il-jiem u tolbu li l-ħarba tagħkom ma tkunx fix-xitwa. Għax f'dawk il-jiem ikun hemm qali li bħalu mill-bidu tal-ħolqien ħoloq Alla sa issa qatt ma kien hemm u lanqas ikun hemm. U jekk il-mulej ma jkunx qassar dawk il-jiem ebda bniedem ma jsalva. Iżda minħabba l-maħturin li ħatar u qassar il-jiem. Mbagħad jekk xi ħadd jgħidilkom ara hawn l-Kristu jew ara hemmu la temnuhx. Għax huma Kristijiet folot u profeti folot. U juru sinjali u weġubijiet biex jaqarqu jekk jista' jkun bil-maħturin ukoll. Iżda ħarsu sewwa. Ara jien għattilkom kollox minn qabel. Iżda f'dawk il-jiem u wara dak in-niket, ix-xemx tiddalla u l-qamar ma jagħtix id-dawl tiegħu u l-kwiekeb tas-sema jaqgħu u l-qawwiet li huma fis-sema jiteżżu. Imbagħad jaraw il-bniedem ġej fi sħab b'qawwa kbira u glorja. U imbagħad jibgħat l-anġli tiegħu u jiġbor flimkien il-maħturin tiegħu mill-erba' tirjieħ minn tarf l-ard sa tarf is-sema. Issa mis-siġra tat-tin talmu parabola. Meta l-fera tagħha tkun għadha radba u toħroġ il-weraq, intom tafu li s-sajf wasal. Hekk ukoll meta taraw dan il-ħwejjeġ jiġru kunu għafu li qorob fejn il-bibien. Tassew ngħidilkom li dan in-nisel ma jgħaddix sa ma jiġru dawn il-ħwejjeġ kollha. Is-sema u l-art jgħaddu. Iżda kliemi ma jgħaddix. Imma b'dak il-jum u b'dik is-sija ħadd ma jaf le lanqas l-anġli fis-smewwiet lanqas li ben iżda l-missier. Qassu, isru u jtolbu. Għax ma tafux meta ikun iż-żmien. Għax bin il-bniedem u bħal bniedem li sejr isifer għal bogħod u ħalla l-daru u ta' seta lil qaddejja tiegħu lil kull wieħed xogħlu
u qabbat lil bewwieb jassess. Isru mela, għax ma tafux meta sit id-dar jiġi fil-għaxija jew f'nofs il-lejl jew x'in jidden is-serdu jew filgħodu li ma jiġix Alla-rrieda u sibkom reqdin. U dak li qiegħed ngħid lilkom ngħidu lil kulħadd. Isru. Ejn baxxu rasna. Mulej Alla nirringrazzjawk tal-kelma li għadna kemm rajna. Mulej nitolbok tiftinna moħħna u qalbna biex tassew mulej nkunu nkoraġġiti, nkunu mussija, nkunu mamra mulej biex inkomplu dan il-pellegrinaġġ tagħna fuq l-art sakemm tasal dik il-jum li aħna ilna nistennew mal-qaddisin tul l-istorja tal-umanità kollha. Id-dera glorjuża l-miġja tiegħek fl-aħħar jum. Iftaħ mulej qalbna għall-kelma tiegħek biex naraw ħwejjeġ sbieħ fiha mulej qawwina saħħaħna ħalli aħna nkunu tassew disċipli ta' stoffa, disċipli li nafu nħarsu lil nfusna, nafu nisru u nafu wkoll nitolbu u nafdaw fik. Amen. Għajdilna meta jiġru dawn il-ħwejjeġ qalulu l-apostli u x'ikunu s-sinjali meta l-ħwejjeġ kollha jseħħu. Kellhom f'moħħhom primarjament il-waqa tat-Tempju ta' Ġerusalemm. U f'moħħhom ukoll għall-inqas kif kienu qegħdin jaħsbu huma il-waqa tat-Tempju kellha tikkonċedi mal-aħħar tad-dinja ukoll. Huwa evidenti li huma żewġ affarijiet distinti minn xulxin. Il-waqa tat-Tempju ġrat ċirka 40 sena wara li Ġesu qal dan il-kliem. It-tieni miġġa ta' Ġesu għadha fil-futur. U aħna meta naqraw dan il-passaġġ ma nafx tirrealizzawx illi ċertu kliem jott għat-Tempju għal-waqa tiegħu għal-ħarba tal-Lut minn Ġerusalemm lejn mill-Ludija u x'naf. Però mbagħad ukoll donnu jintiseċ ma' kliem li għandu x'jaqsam mat-tieni miġja meta Ġesu għad jerġa' jiġi lura. Ma jagħmilx dan il-passaġġ ħafif biex tifhmu. Imma xorta waħda nistgħu nitalmu minnu u nissaħħu fil-fidi tiegħu. U kull ma se nagħmel dalgħodu ninsaqsi u nwieġeb l-istess passaġġ 4 mistoqsijiet. Id-darba l-oħra tkellemna fuq il-waqa tat-Tempju. Illum aħna issa nikkonsidraw dik il-ħaġa. Imma se nikkonsidraw ħwejjeġ li qegħdin jiġru waqt jiġru sat-tieni miġġa ta' Ġesu. U ċe ħanistaqsi se jiġri mid-disċipli ta' Ġesu minna l-insara mill-Knisja, se jiġri mid-dinja u fid-dinja, se jkun it-tmiem u fl-aħħar se ngħidilkom meta se jiġi Ġesu. Se nistaqsu meta se jiġi Ġesu. Mela l-ewwel mistoqsija. Se jiġri lid-disċipli. Ħanislet żewġ sentenzi. Jgħidilna Ġesu ħarsu lilkom infuskom. Qed ikellem lilna lid-disċipli tiegħu. Ħarsu lilkom infuskom. Għax jadukom fidejn il-kunsilli u tissawtu fis-sinagogi u tinġibu quddiem ħakkiema u slaten minħabba fiha, ġifieri kemm persekuzzjoni reliġjuża il-kunsill u s-sinagogi u fl-istess ħin ukoll ħakkiema u slaten, ġifieri persekuzzjoni mill-awtoritajiet ċivili. B'xieda għalihom. U l-Evanġelju għandu l-ewwel jixxandar lill-ġnus kollha. Bad jgħid ukoll kliem jibes, il-ħu jagħti lil ħuħ għall-mewt. Immaġin għandek żewġ taħwa wieħed jitradixxi lil ħuħ biex joqtluh. Naturalment dak li qed jitradixxi lil ħuħ li huwa Kristjan. U l-missier lill-ibnu. U l-ulied iqumu kontra l-ġenituri u jġibuhom li jieħdu l-mewt. Ġifieri l-livell ta' tradiment anke iħarbat l-imħabba naturali li wieħed għandu jħoss lejn l-eżjes familjari tiegħu. U tkunu mibgħudin mill-bnedmin kollha minħabba ismi. Iżda min iżomm sħiħ sal-aħħar dan ikun salvat.
se jiġri l-disċipli b'kuntrast ma' dak li jgħallmu il-profeti folot illi iwedu lill-insara għana, ġid, saħħa u prosperità. Ġesu jwissina bil-kontra. Iwissina li jissem tagħna d-disċipli tiegħu huma persekuzzjonijiet, saħansitra tradimenti, ħabs u li s-soċjetà madwarna tollina fuq idejja. Li n-nies japprezzaw kemm aħna ċittadini tajbin u iġab xpulna li nkunu famużi. Li tkunu mibgħudin mill-bnedmin kollha. Jekk inti tixtieq li f'ħajtek tagħmel ħafna ħbieb minn man-nies tad-dinja, allura ssirx Kristjan. Kun naf jekk ħassir Kristjan u ħatimxi b'fedeltà mal-mulej, se ssib min jopponik u min jobodok sempliċiment għax inti Kristjan u tħaddan il-valuri insara. U timxi ta' Kristjan. Avvolja tagħmel iġġid, u dan huwa l-paradoss ta' il-Kristjani aħna rridu l-ġid lil kulħadd, nippruvaw ngħinu lil kull min nista'. Ma dan kollu l-insara kienu għadhom u se jibqgħu anke fi grad aktar milli kienu fil-passat ippersegwitati. Taħsbux li din mhix realtà li sseħħ bħalissa. Ki tkun tgħix f'pajjiż fejn ir-reliġjon Iżlamika hija fil-ħakma u tiddeċiedi li tikkonverti u ssejjaħ l-isem ta' Ġesu, ikun missierek stess, tkun ommok stess illi titradik biex ikeċċuk u saħansitra biex joqtluk. Dan huwa sem illi Ġesu qiegħed iwieqed lill-insara. Ġesu qed ikun onest magħna, mhux iwedna wartu żgħar f'din id-dinja, qed jgħidilna ċar. U din għandha tinkoraġġina ta' illi meta l-affarijiet ma jġu nissew fil-ħajja, ma ngħidux imma xi ġranna. Ġesu qalilna minn qabel. F'din id-dinja se tbagħtu persekuzzjoni. Dan ukollu, minkejja li d-dinja kollha tobgħod lid-disċipli ta' Ġesu Kristu, lan li l-Knisja tħalliet fuq din l-art se jitwettaq xorta waħda. Għaliex ħalla l-Knisja tiegħu fuq l-art? X'qal Ġesu fl-aħħar qabel ma telaq lura lejn is-sema? Morru xandru l-Evanġelju. Ġesu jgħidilna hawnhekk jekk aħna ssejr nexxinna jew le. Jgħidilna ċaru tont, iva, l-Evanġelju se jixxandar fil-ġnus kollha. L-Evanġelju ħajxxandar fil-ġnus kollha. Tibżawx il-mulej huwa magħna, is-sit tal-Knisja għandu kontroll assolut fuq il-Knisja. Għandu kontroll assolut fuq id-dinja. U l-għan tiegħu illi l-messaġġ tal-Evanġelju li bih u jiġbor il-magħżulin tiegħu u jdaħħalhom fil-merħla ħajtwettaq. Incidentalment ħajtwettaq permezz tagħna aħna l-istrument tiegħu biex inxandru l-Evanġelju fid-dinja kollha. Ix-xogħol tagħna mhux li mmorru fid-dinja u noqogħdu niġru minn pajjiż għal ieħor. Imma f'din ir-art aħna x-xhieda tiegħu biex l-għan tiegħu li l-Evanġelju jixxandar iseħħ. It-tieni mistoqsija. Se jiġri fid-dinja? Se jiġri fid-dinja? Again, ħanislet żewġ sentenzi minn dak li qrajna. U meta tisemgħu bi gwerer, u għejdut ta' gwerer, tħawdux, għaliex jeħtieġ li ħwejjex bħal dawn iseħħu. Iżda tmien kun għadu ma wasalx. Ġens uqum għal ġens u saltna għal saltna u jkun hemm teżżiż tal-art f'ħafna nħawi, jkun hemm ġuħ u tixwix. Dawn il-ħwejjeġ huma l-bidu tal-weġġat. L-ewwel sinjali. F'dawk il-jiem ikun hemm għali jew dieqa jew tribulazzjoni jgħidilha li trid. Li bħala mill-bidu tal-ħolqien li ħoloq Alla sa issa ma kienx hemm u lanqas ikun hemm. Uqumu Kristijiet folot u profetu folot u juru sinjali u weġubijiet biex jaqarqu jekk jista' jkun bil-maħturin ukoll. Iżda f'dawk il-jiem
Wara dak id-dwejjaq, ix-xemx tiddallam, il-qamar ma jagħtix id-dawl tiegħu u l-kwiekeb tas-sema jaqgħu u l-qawwiet li huma fis-sema jiteżżu. Taqra biss taqta' nifsek hija stampa tal-biża', hija stampa tal-waħx. L-umanità li warbet lil Alla li trid tagħmel fattija tipprova ssib l-istabilità, il-paċi, is-serenità, il-progress, il-prosperità f'din id-dinja. U l-bniedem jagħmel minn kollox. Jingħaqad fil-ġnus Magħquda u kumitati u gvernijiet u mezzi jipprova jsib is-serħan u l-mustrieħ f'din id-dinja. Al kuntrarju, il-bniedem mingħajr Alla mhux se jilħaq dawn l-għanijiet tiegħu. Le, mhux se jkun hawn paċi dejjema fuq din l-art. Le, mhux se jkun hawn prosperità u abbundanza. Imma se jibqa' sal-aħħar u b'mod partikolari aktar ma noqorbu lejn it-tmiem ikun hawn gwerer u ġuħ u dieqa kbira. X'tistenna? Jekk il-bniedem m'għandux il-paċi ma' Alla, f'qalbu għad hemm jirrenja d-dnub, l-egoiżmu, l-irrid tiegħek irridu jien u ma tagħtihulix niġġieled għalih. M'għandix tissorprendina di. Gwerer u ġuħ, l-inġustizzji kbar li hawn min jarmi muntanji ta' ikel u min mejjed għal qatra. U dieqa kbira. U t-tieni li jsemmi Ġesu għal-erq, il-erq spiritwali ta' nies illi jgħidu jienu u ħafna jmorru warajhom. U nies illi profeti għallima illi jagħmlu sinjali u eġubijiet. Tajlima huma ġenwini sinjali u l-eġubijiet li jagħmlu. Mirakli ta' vera Alla biss jista' jagħmel. Imma tricks li jipperswadu lin-nies ix-xitan kapaċi jgħinhom biex jagħmlu. Meta Ġesu ġie fid-dinja għamel eġubijiet u mirakli u sinjali biex juri li hu liben Alla, l-istess qawwa ta' lill-apostli biex juri li huma il-kelliema tiegħu. L-istess tip ta' mirakli jagħmlu l-profeti tiegħu fit-Testament il-Qadim, Mosè, Elijas, x'naf jien. Dak kien is-siġil ta' Alla fuqhom. Issa li Alla ta' il-kelma tiegħu fi sħiħ, l-Iskrittura tgħidilna l-uniċi sinjali u eġubijiet li fadal huma sinjali u eġubijiet għarrieqa minn profeti foloz li l-iskop tagħhom mhux li jwasslu lejn verità, imma li jbeduk mill-verità ta' Alla. U jitqu bil-ħafna. Hekk jgħid jekk jista' jkun anke bil-maħturin ta' Alla. Alla b'xi mod jew ieħor iħarishom lin-niesu. Imma kieku jista' jkun anke lil dawk li huma maħturin ta' Alla jaqarraq bihom. U llum ukoll waqt li qegħdin nitkellmu għandek mexxejja rjuż kbar li huma imweċħa li għandhom following kbir li jagħmlu dawn it-taparsi mirakli u jikkonvinċu lil ħafna nies u jitħu b'ħafna nies. Ġesu jgħidilna ħarsu ruħkom, tkunux impressjonati. U t-tielet ħaġa li jsemmi Ġesu x'se jiġri mid-dinja, mela apparti l-gwerer, il-ġuħ, il-falsità reliġjuża li qiegħda taħkem lil din id-dinja, b'kull forma ta' reliġjon falsa, id-dinja hija maħkuma n-nies tad-dinja minn tip ta' reliġjon minn boħra. Imbagħad isemmi wkoll l-instabilità. X'irrid ngħid biha? Meta Alla ħalaq id-dinja u għamel is-sema u l-art u għamel ix-xemx biex tiddi matul il-jum u l-qamar biex jagħti d-dawl night lamp speċi għal bil-lejl. U hemm dan ir-regolarità fil-ħolqien. Ix-xemx, il-qamar, id-dawl, id-dlam. U l-aktar ħaġa li għandna stabbli fuq din l-art hija l-art li nirfsu fuqha. Tista' toħodha for granted illi kif ħadpoġġi saqajk mal-art, l-art ħażommok. Daqs kemm huwa wkoll stabbli
Is-sema għandek ix-xemx tiela u nieżla, il-qamar tiela u nieżel u l-kwiekeb li dejjem qegħdin hemm stabilità. Imma qatt minn dak kollu li għall-bniedem huwa stabbli u ċert se jiteżżes. Terremoti, teżżis tal-art, laqqas l-art li timxi fuqha ma tibqa' stabbli iktar. U le ma tistax tkun ċert li għadha filgħodu x'intorqod se titla' x-xemx. Għax ix-xemx titla' imma ma tagħtix id-dawl tagħha. Il-kwiekeb tas-sema jaqgħu qawwiet li huma fis-sema jiteżżu. Qed turi li wasal iż-żmien li dan il-ħolqien wasal fit-tmiem tiegħu. Alla ħajjeżżes id-dinja, ħajjeżżes il-ħolqien biex meta jiġi Ġesu Kristu mbagħad ikun hemm ħolqien ġdid, sema ġdid u art ġdida. Dan huwa l-futur tad-dinja l-aħwa. Sakemm qegħdin rridu nagħtu l-ikbar kontribut tagħna biex ngħinu l-xulxin u ngħinu ta' madwarna. Imma mingħajr Kristu, dinja li tirriġetta lil Kristu, it-tmiem tagħha mhux feliċi. Anzi, hemm ipprofetizzat dawn il-ħwejjeġ kollha li semmejna. X'ikun it-tmiem allura? Sentenza waħda imma glorjuża. Imbagħad jaraw il-bniedem ġej fi sħab b'qawwa kbira u glorja. Ma jtinx dettalji iktar. Sentenza waħda glorjuża. Imbagħad wara dawn il-ħwejjeġ kollha jaraw il-bniedem, jaraw il-Mulej Ġesu Kristu. Ġej fi sħab b'qawwa kbira u glorja. Mhux iktar bħala tarbija f'qajra minn sija minn kulħadd fejn laqqas biss setgħu jsibula kamra ġo lukanda. Ma din id-darba se jiġi bħal berqa illi minn naħa soħra tas-sema tidwi u kulħadd ikun jaf illi l-Mulej tal-glorja wasal. U imbagħad jibgħat l-anġli tiegħu u jiġbor flimkien il-maħturin tiegħu mill-erba' tirjieħ minn tarf l-art sa tarf is-sema. U Ġesu li ġie mis-sema ġie għalina, ġie għall-Knisja tiegħu. Jinsejjer inħejji post għalikom u jekk immur nerġa' niġi. Noħodkom miegħi. U jibgħat l-anġli tiegħu biex jiġbor mill-erba' tirjieħ tad-dinja id-dawk kollha li minn żmien qabel sal-aħħar tad-dinja ikunu hemmnu falla dawk li huma l-maħturin, il-maħbubin tiegħu. U niltaqgħu miegħu fis-sema, niltaqgħu miegħu fis-sħab. Kun hemm il-ġudizzju, kun hemm sema ġdida, ar ġdida, imma dak Ġesu ma jsemmihomx hawnhekk. Meta se jiġi Ġesu, ir-risposta ta' fuq daqsi. Meta? Darba ġie wieħed ħija fi Kristu llum m'għadux magħna d-dar, kollu eċitat bi ktieb f'idu biex jgħidilna illi Ġesu ġej għada. Għada, the next day, kien is-sibt u suppost kellu jiġi l-għada. U jien għatlu ma qalx Ġesu illi ma nafux meta, imma l-Iskrittura tajtek u hekk. Is-sema u l-art jgħaddu iżda kliemi ma jgħaddix, imma b'dak il-jum b'dik is-sija ħadd ma jaf. Le lanqas l-anġli ta' smawiet lanqas li ben iżda l-missier. Tgħidli lanqas li ben fl-umanità tiegħu Kristu kien limitat. Kristu ma setax ikun f'żewġ postijiet f'daqqa. Kristu rid jitgħallem, rid jikber. Kristu ma kellux il-qawwa bħala bniedem li jerfa' trakk. Fl-umanità tiegħu Kristu huwa limitat u f'din il-ħaġa wkoll kien limitat. U jekk Alla l-missier ma rrefix il-libru meta kien fuq l-art, taħseb sur Kristjan Evanġeliku li toqgħod timla ras ħadd ieħor illi Kristu ġej f'dik id-data illi lilek tak xi privileġġ ikbar milli tal-libnu. Ara taħsbu li kienu biss l-eretiċi tali li u l-Jehovah Witnesses illi ħabbru meta kellu jiġi Ġesu. Ħafna Kristjani ta' parsi evanġeliċi, okay, ħawdu u bassru meta jiġi Ġesu. Mbagħad tiġi l-ġurnata ma jiġix u b'xi mod jew ieħor jibqgħu għaddejjin ta' isu ma ġara xejn ta'. Assu, isru u jitolbu għax ma tafux meta jkun
iż-żmien. Qassu, isru u itolbu għax ma tafux meta jkun iż-żmien. Mela, x'nistgħu ngħidu f'żewġ kelmiet? Ma nafux meta se jiġi? Sewwa, tgħidli gwerer u ġuħ dak kienu mill-bidu tal-ħolqien sal-lum. L-istorja tal-bniedem, vera John, hija mdewda bi gwerer u ġlied u saltna kontra saltna. Ġesu kull ma qed jgħidilna dawn ħajibqgħu għaddejjin jekk xejn ħajżdiedu. Huma il-fenomeni astronomiċi li jsemmi fl-aħħar li tiddalla mix-xemx il qamar u jaqgħu l-kwiekeb dawk huma immedjatament qabel it-tieni miġġa ta' Ġesu. Hija forsi jiġi din is-sena jista' jkun imma ma nafx. Imma mhux se mmur fil-pjazza ngħid lil kulħadd li għaxaw il-coronavirus wasal it-tmiem. U x'ir-responsabilità dik li f'isem Kristu tħabbar li wasal it-tmiem wasal meta inti ma tafx. Ma nafux meta ġej Ġesu. U Ġesu ma qalinniex biskop biex aħna nibqgħu ngħixu ħajja fidila minn issa sakemm jiġi. U jiġi meta jiġi, aħna nkunu preparati. U għal żien li beħsibu jorqod, li beħsibu jiskarta x-xogħol li rid ikun jaf meta ġej lura li mgħallem. Jien m'għandix bżonn inkun jaf għax jiġi fi x'in ħajjiġi ħajsibni qiegħed nagħmel xogħol qed nagħmlu sewwa. U dan huwa l-iskop kollu. Però apparti li nafu li ma nafux meta ġej, dan nafu illi dak li qal kollu għad iseħħ. Is-sema u l-art jgħaddu. Imma kliemi ma jgħaddux. Dak kollu li ħabbar Ġesu, is-sabiħ u l-ikraħ irid iseħħ. U nnutaw, anke fl-istess sentenza, is-sema u l-art jgħaddu. Kemm tkun iblaħ li torbot qalbek bħala bniedem ma dak li se jgħaddi, ma dak li ħajispiċċa. Ma s-sema u l-art preżenti. Il-qalb tan-nisranija marbuta ma' Alla, għax hu li ħajoħloq smewiet ġodda u għar ġdida li fihom tagħmar islim u li għal saltnatu ma jkunx hemm tmiem. Hija saltna stabbli li ma titeżżes qatt. Kif se nwieġbu għal din il-profezija? Ejja ngħidu żewġ affarijiet li Ġesu ma wiex lid-dixxiepli tiegħu li se jkollhom ħajja faċli fuq din id-dinja. Anzi, lanqas wieħed li jeħles lid-dixxiepli tiegħu mill-għali xi żmien qabel jiġi lura. Għall-inqas jiena hekk kont mgħallem qabel. Li qabel jiġu dawn il-ħwejjeġ Kristu jiġi jaħta fil-Knisja tiegħu. Jekk innotajtu sew, wara li jsemmi t-tribulazzjoni l-kbira, mbagħad jaraw il-bniedem. Huwa imbagħad illi bniedem jibgħat l-anġli tiegħu biex jiġbor il-maħturin tiegħu. Is-sekwenza hija ċara. Dak l-inkwiet kollu li semmejt bit-tribulazzjoni u t-tixwix kollu li jkun hemm, imbagħad jiġi Ġesu, imbagħad Kristu jiġbor l-Knisja tiegħu. Dik hija s-sekwenza li nara jien fil-Bibja. Jiena kont mgħallem li għandna nfittxu nħarsu bejn xi ħaġa li nanticipaw hija l-bini tat-Tempju f'Ġerusalemm. U li toqgħodx tinkwieta fuq dak kollu d-dettalji ta' dawk il-persekuzzjonijiet li qatt Ġesu għax aħna ħankunu diġà tlaqna minn din l-art. Ma taħsbux li qlibna kollox ta' taħt fuq. Skont Ġesu, mhux għall-bini tat-Tempju kellna nanticipaw, imma d-distruzzjoni tiegħu. Il-kontra. Il-qerda tat-Tempju mhux il-bini tiegħu. U iva, Ġesu bl-ikbar mod onest qed jgħidilna iva ħatgħaddu minn dak l-inkwiet. U min iżomm sħiħ sal-aħħar ikun salvat. U nistgħu nkunu ċerti li n-nies tiegħu ħajżommu sħiħ tal-aħħar sal-aħħar għax l-Ispirtu ta' jara li jissiġillhom u jħarishom u jwassalhom sa tmiem għax dak huwa l-għan tal-għalihom. Għandha tagħmlilna kuraġġ din. Ħalli meta jinqalanna l-inkwiet, meta jiġu affarijiet ħżiena, meta naraw li d-dinja tagħna qiegħda tikkollassa,
aħna nagħmlu koraġġ u ngħidu iva Ġesu hekk qal li ħajjiġri u hekk qiegħed jiġri. U bħalma qal li ħajjiġru dan ħwejjeġ koroħ u qegħdin jiġru nistgħu nkunu ċerti li t-tmiem li hu qal li se jiġri ċoe li qatt jerġa' jiġi jiġborna u jħodna miegħu dak se jseħħ ukoll. Dik hija xi ħaġa li għandha timlina bit-tama. L-iskop tal-profezija mhix li noqogħdu nispekulaw u li noqogħdu nużaw l-immaġinazzjoni tagħna kif jagħmlu xi wħud li suppost qegħdin jgħallmu l-Iskrittura u jimlew l-imħuħ ta' miljuni ta' evanġeliċi mad-dinja dawn il-ħafna teoriji immaġinarji tagħhom li huma spredjati bil-internet u bil-kodba tagħhom u dak mhux l-iskop tal-Iskrittura, dak mhux l-iskop tal-profezija. L-iskop tal-profezija jagħtijilna Ġesu stess u jgħidilna eżattament x'inhi. Għalilna dwar il-futur mhux biex joqgħod jissodisfa l-kurżità tagħna, aħna kollha kurjużi se jiġri għada u se jiġri fil-futur. Tagħna biżżejjed idea inkwietba tiegħu r-ritorn tiegħu jien niġborkom għandi. Dak huwa l-qafas ta' dak li għandu jiġri fil-futur. Imma beta tipprova minn għalik issib id-dettalji ta' kull ma jiġri u jekk kien hemm 4 ijiem gwerra f'Iżrael dik hija twettiq ta' profezija u wejja. Ġesu għalilna meta tisemgħu bi gwerer u għajdut ta' gwerer biex ma nitħawdux, imma x'jagħmlu l-evanġeliċi? Kif jisemgħu li kien hemm xi naqra gwerra bum jitħawdu, jitgerfxu. Wasal l-aħħar. Ġesu jgħidilna kalmaw, tmiem għadu ma wasalx. X'inhu mela l-iskop tal-profezija? 3. Ġesu stess qalulna. Assu, isru, itolbu. Assu, għodu attenti, be on the alert, be on guard. Nassu minn xiex? Primarjament mill-reliġjuż li għaw jiġri fid-dinja. U għaw reliġjuż. U nista' nassigurakom li kif tiftaħ l-internet u tittajpa xi ħaġa li għandha konnotazzjoni kristjana, suppost minn nies kristjani, nilab imħatra li ma nagħmilx. Imma kikolli nilab imħatra, 99.9% hija kollha miżawda bil-qer u l-ħażen. Iddixxernu x'taqraw. Għax hemm ħafna hemm barra, ħafna hemm barra. U jekk għandek nofsija ħin, ikun ta' profit ħafna ikbar għalik li tiftaħ l-Iskrittura dik li nista' naċċertawkom 100% li hija tajba u taqraw minna biex ħadd imbagħad ma jmexxikom minn imneħirkom u joħodkom u jqarraq bikom. Assu, hemm ħafna hemm barra. Ġesu wissina minn qabel m'għandniex skuża. It-tieni, isru, tisar, tagħmel is-sara, tibqa' mqajjem. Meta int suppost qed taħdem bħall-eżempju li tagħna Ġesu li dan is-sit tela u li l-ħaddiema tiegħu tom kollha it-tasks tagħhom x'jagħmlu, xi pretendi li jagħmlu dawk il-qaddejja tiegħu. Jippretendi li x-xogħol li tuhom jagħmluh. Mela, xi pretendi Ġesu minna l-insara d-dixxiepli tiegħu li aħna ngħixu b'fedeltà lejh. Li nobduh, li nagħmlu semna, li nħobbu fid-dar, li nħobbu fejn inkunu, li nxandru l-Evanġelju, li niġġieldu l-ħażen, li nirbħu t-tentazzjonijiet tagħna, li nigglorifikaw, li imuh, affarijiet kollha li qalilna nagħmlu Ġesu. Għaliex? Għax dawn huma x-xhieda, dawn huma l-evidenza konkreta li aħna tassew tiegħu, li aħna tassew id-dixxiepli tiegħu. U jiġi meta jiġi ħajsibna qegħdin nimxu b'fedeltà. U l-aħħar ħaġa għalilna biex nitolbu. Għaliex meta affaċċjati b'inkwiet enormi u b'qawwiet ferm ikbar milli nifilħu għalihom, ix-xejn tagħna jidher nkunu konxi kemm aħna dgħajfin. Allura nduru lejn il-mulej u nitolbuh, mulej għenna. Għatini l-erf biex ma nitqarraqx, għatini il-qawwa biex inkun fidil lejk, anke jekk inkunu perseguitat. Nitolbu mod partikolari kif għallimna u stess f'post ieħor. Tiġi, salt nagħtek.
Is-saltna li bħalissa qiegħda tikber ftit ftit bil-konverżjoni ta' kull ruħ li tiġi għand Kristu, is-saltna ta' Kristu qiegħda tikber. Imma meta jiġi Ġesu Kristu fil-qawwa u l-glorja, imbagħad is-saltna ta' Kristu tiġi bil-ġustizzja u l-ħażen li jaw f'din l-art b'minġel se jinħasad u jkun mormi u maħruq fl-infern għal dejjem. Tiġi saltnatek biex imbagħad naraw wiċċ imbuċċ u mbagħad il-ferħ tagħna fi Kristu ikun sħiħ. Amen. Ejja nitolbu.